L-ajru għandu għajnu u l-ħajt għandu idintu. Il-mama ta' Kimi iddeċidiet li terġa' tmur lura fid-dinja tax-xogħol. Hija kienet taħdem bħala segretarja f'kumpanija privata meta kienet għadha iżgħar, ferm qabel ma ltaqet mal-papà. Iżda minn meta żżewġu, il-mama waqfet mix-xogħol tagħha sabiex tiddedika ruħha għall-familja. Aktar u aktar wara li twilet Kimi biex bekk ikun jista' jitrabba f'ambjent tajjeb. Ma rriditx titlef l-ewwel passi tiegħu, l-ewwel kliem li beda jgħid u anki l-ewwel darba li mar l-iskola. Iżda issa Kimi kien kiber, mhux ħażin. U waqt il-ħin tal-iskola se tmur tagħmel xi ħaġa, kemm sabiex taqta' ftit mill-ħin kollu li tagħmel id-dar u anki sabiex iġġib xi ħaġa żejda tal-flus. Dan kollu kienet diġà ddiskutietu ma' żewġa li mal-ewwel ħagost b'dik il-ħeġġa u l-inizjattiva li juriet martu. Anzi, kienu li ta' aktar kuraġġ sabiex tagħmel dan il-pass, għalkemm kien diffiċli wara dak is-snin kollha il-bogħod mid-dinja tax-xogħol. Min-naħa tiegħu offra li meta ma jkun xogħol seta' anki jagħti daqqatit fil-faċendi tad-dar sabiex ma jkollix għalfejn iġġorr il-piż kollu fuq spallita. Bil-kuraġġ kollu li kienet ħadet mingħand żewġa, il-mama qabdet tfittex fuq l-internet sabiex tara jekk kienx hemm xogħlijiet disponibbli li setgħu jinteressawha. Damet għaddejja bit-tiftix u sabet numru ta' xogħlijiet li setgħu jinteressawha. Niżlithom fuq karta li kellha ħdejha u bagħtitilhom email bil-ħsieb li jibagħtu għaliha l-interview. Wara ftit tal-jiem, il-mama trid tirċievi r-rispons. Żewġ kumpaniji minn dawk li bagħtet irrispondewha b'mod pożittiv u tawha data sabiex tmur tagħmel l-interview tagħha. Tajtx kemm kienet eċitata li kienet se tagħmel dan il-pass u li l-ħsieb tagħha issa kien qed jidher aktar konkret. L-interviews għaddew it-tnejn li huma u wara ftit tal-jiem irċeviet email ieħor minn għandhom. Kellha qalba fuq ix-xwieg sakemm fetħithom u ndunat li t-tnejn li huma rridu jimpjegawha. Kemm ferħet dakinhar li l-żewġa qartlu b'kollox u rietu li ma għażla xtaqet tagħmel wara li xtarret il-kundizzjonijiet kollha. Iżda l'issa ma ridet li jsir jaf ħadd u żżomm kollox mistur. Ma kienitx kelma għaliex malajr saret taf it-triq kollha li l-mama se terġa' tibda tmur taħdem. Waqt li kien qed jixtri l-gazzetta, il-papà sema tnejn jitkellmu fuq martu u kif wara da snin kollha kienet beħsieba terġa' tibda x-xogħol. U konfrontom u qalilhom li la martu kienet kapaċi ma kienet qed tagħmel xejn ħażin. Kif imbelaw, veru li lanqas sigriet ma tista' żżomm għaliex l-ajru għandu għajnu u l-ħajt għandu idintu. Tifsira. Xi kultant diffiċli li s-sigriet jinżamm għaliex malajr l-aħbar tixxandar u tiġri l-kelma, speċjalment meta jkun hemm diversi nies involuti fil-biċċa tax-xogħol.